tal-Arċisqof. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum ma' Malta kollha aħna nirringrazzjaw l-Alla tal-nazzjon tagħna, tar-Repubblika tagħna. Nitolbu l-Mulej biex jibqa' jbarikkina, jibżomm l-artna dejjem fil-paċi u li ngħixu verament ta' aħwa u liet l-istess missier. Il-Knisja wkoll illum tfakkar il-Santa Luċija, waħda mill-ewwel qaddisi martri li hija wkoll marbuta mad-dawl għaliex il-martirju tagħha kif jgħidilna l-Martirjoloġju Ruman kien li għalowla għajnejha u allura kien martirju kiefer ħafna u għalhekk norbtuha li hija wkoll tgħinna naraw id-dawl tal-grazzja t'Alla u ngħixu f'dan id-dawl tal-grazzja t'Alla. B'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Nofruhom ukoll dawn il-misteri għar-Ruħ Għażiża ta' Joe Caruana. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina l-għajnuna Mulej, għat-talb qaddis li tressaq quddiemek għalina Santa Luċija Verġini u Martri biex il-glorja li għandha quddiemek niċċelebrawha kif jixraq fuq l-art sa ma naslu li narawha fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma' min ixebħuni jew jtaqabbluni, jistaqsi l-qaddis. Erfgħu għajnejkom il fuq u araw min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setietu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tajt triqti moħbija mill-mulej
u nwarrab il-jed tiegħi minn Alla? Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt. Il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħallieq ta' tru fl-art, ma jgħejja qatt u ma jinkeċċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. Hu li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom joħtru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellaw il-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum biex jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu tiegħu. Ħini dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa mumli u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bl-Ingliż għandhom il-kelma li jgħidu suiting, iġifieri hekk li bħal meta inti kollok isu grizmejk juġawk u tieħu ftit tasel Malti tajjeb. U mbagħad hekk jinżillek fi grizmejk u tgħid għall-erbieħ kemmu tajjeb, kemmu inħossni hekk komdu tajjeb, suiting. Hekk dan il-kliem tal-Vanġelu llum. Kemm huwa ta' faraġġ, kemm huwa li jikkonfortak, li jennik dik il-kelma Maltija sabiħa. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Kelma li ma tismuħix wisq kultant fid-dinja madwarna, imma Ġesu jgħidha. U mhux biss jgħidha biex ikun qala, kif ngħidu għall-kirjanza, imma jgħidha għax għexa u jibqa' jgħixha magħna. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Imma mbagħad ikompli wkoll, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni
għax jintaqal bħelwa bumli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Ġesu meta qed jgħid ejjew għandi l-koll intom li tinsabu mħabbtin u mtaqlin, mhux qed jgħid u jiena mbagħad naħallilkom il-ħajja tagħkom propju komda libera għal kollox. Le, bad qed jgħid ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni. Ġifieri Ġesu qed jgħidilna li fid-dinja veru se jkollna dan xinġorru l-ħajja tagħna ġurnata wara l-oħra. Imma jekk aħna nitalmu minnu, allura mbagħad isir ħafif dan il-madmat. Ma nafx tafu x'inhu il-madmat propju. Il-madmat kien ikun qisu biċċa njama fuq dar il-bima, żiemel jew il-gendus li dan biex iżommuh ħalli jiddirġuh bih il-madmat li jrid iġorr. Ħajjitna rridu nġorru dan il-pis tagħha. Ġesu mhux qed jgħidilna ejjew għandi intom il-koll insabu mħabbtin u mtaqlin biex ineħħilna l-kollox il-pis. Ma qed jgħidilna li jekk il-pis tal-ħajja nerfgħuh miegħu u nitalmu minnu, hemmhekk isir ħafif. Hemmhekk isir ta' fejda, ta' salvazzjoni għalina l-koll. Ġesu iridna miegħu ngħixu u naslu għas-salvazzjoni tagħna. Ma jitlaqniex waħedna, għax jintaqal bħelwa mumli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Qed jgħidilna li hu magħna u jekk aħna nerfgħu il-pis tal-ħajja miegħu, allura minkejja t-toqol ta' dan il-pis se jkun ħelu, se jkun ħafif fl-istess ħin. Il-profeta Iżajija wkoll fl-ewwel qari jagħmel dak li ngħidulu eku jew aħjar qiegħed jgħid il-leħen u Ġesu verament jerġa' isostni dak li qed jgħid il-profeta Iżajija. Għaliex il-profeta Iżajija qed jgħid hekk erfgħu għajnejkom il fuq waraw min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu, jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. F'kelma waħda l-profeta Iżajija qed jgħidilna Alla li għandu l-ħolqien f'idejh li ħalaq kollox ma jitlaqniex waħedna. Hu jħobbna. Hu jrid jagħtina l-faraġ il-qawwa l-għajnuna. Ejjew induru lejh. Illum il-Qaddisa Santa Luċija tallimna ħafna li minkejja d-dbatijiet tal-ħajja jekk nibqgħu frabta sħiħa miegħu, allura nelbu anke l-eħrex diffikultajiet. L-iktar diffikultajiet qal ibsin tal-ħajja. Hi kienet lesta li titlef id-dawl ta' għajnejha, imma ma kienx lesta li titlef l-għaqda, ir-rabta tagħha ma' dak li ħabbet Alla l-imbirek. Dak Alla li aħna l-koll irriduh f'ħajjitna għaliex nemmnu li hu jmexxina it-toqol tiegħu ħafif, il-madmat tiegħu ħafif u t-toqol tiegħu ħelu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabbtin u mtaqlin. Issa li smajna din il-kelma ta' Alla u nippruvaw verament inħalluha tinżel f'moħħna u f'qalbna, ejjew impoġġu it-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbirek. Il-Knisja, mulejja l-Knisja, il-Papa, l-isfijiet tagħna, saċerdoti, aħna l-koll, il-poplu t'Alla. Ħalli nibqgħu narfu il-faraġ, il-qawwa li ġejja minn Alla li jħobbna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja kollha, mod speċjali għal dawk li jmexxu, biex verament jarfu li jekk iridu li t-toqol tal-ħajja jeħfif,
iħallu l-kelma talla li timla moħħ u qalb kull bniedem biex issir il-ġustizzja u l-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-art twelidna li llum qed tfakkar jum ir-Repubblika biex tassew artna tkun imbirka minn Alla, aħna nibqgħu il-koll ngħixu frabta ta' aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies tagħna mejtin, mod speċjali llum niftakar f'Ġew, biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru li aħna wkoll ma' Ġesu qegħdin ngħixu il-ħajja tagħna u għalhekk nitolbuh biex il-peace tal-ħajja tagħna jeħfief bil-qawwa u l-għajnuna tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, grazzi li inti lesti tismana. Grazzi li l-kelma tiegħek twaslilna il-faraġ. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Martri Santa Luċija li bit-talb tagħha għamel li nkunu noġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tatek bit-tixrid ta' demma bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr, għaliex Santa Luċija ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti x-xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek u ngħidu Qaddis, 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 Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna floli tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna floli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs radlek il-ħajr
Birek qasam, taħ li dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien magħhom ħuna ġew. U ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Lucia, San George Preka l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew b'fiduċja sħiħa, tama u faraġġ falla li hu missierna nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan li neħħid nubiet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbina mqazza li għamilna mulej, timla l-ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek Santa Luċija, qditek b'fedeltà kollha u għelbet id-dbatija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġin jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. B'isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana eħlesejna u jaqaf magħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li titint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija Slima tal-mewtana. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denni. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa fis-sija Slima tal-mewtana. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. Oġes waħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla bejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-raba misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la daħalnix fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana dak li twilet għalina, rieti kun ibnek bħalna, oġes waħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tal-Gloria, meta sitna Marija kienet inkoronata mis-Santissima Trinità bħala Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iż-żaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina Uri l-inti l-inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. Oġes waħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kolla wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu li xaħna, it-turufnati u li teva, li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina. La ddaħalniex fit tiġrib iżdaħlisna minn kull deni. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem, ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erbiħ eżisa tijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistriħu fis-slim. Amen. Litanija lil-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal tana. Kristu l-qattal Missier tana. eternalla. Henna Il-benalla lina. li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob Imqazza għalina. Alla. Itlob Qazza xeba għalina. ta' xbejbiet. Itlob Om ta' għalina. Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. il-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om li għalina. tisħoq kull imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob Xebba għalina. tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob Xebba għalina. dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn għajl ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza Marija dejjem glorjuża u dejjem verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu bidħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti f'żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri,
Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Lucia, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.